Meta jitlesta l-proġett ta' Pjazza tat-Tritoni, il-pjazza li twassal lil dak li jkun għal bib il-belt se jkun hemm 10 gabbani ġodda. Ħabbret dan is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri meta spjegat kif negozjati mas-sidien tal-gabbani innalqu wara 6 xhur ta' diskussjoni. Xkembri qalet li se jkun hemm 3 gabbani man-naħa tal-Lukanda Fenixa u 7 oħra man-naħa tal-Venda. Bil-gabbani kollha se jkunu mibnija b'mod li jaqbel mal-pavimentar tal-pjazza u b'mod li l-esperti jħossu li jirrifletti l-ġojjel li hija l-Belt Valletta. In-negozjati bejn is-sidien tal-gabbani u l-Gvern kienu ilhom għaddejjin 6 xhur u fi kliem Xkembri il-Gvern fehem il-bżonnijiet ta' kull min kienet jopera b'mod xieraq. Deborah Xkembri tant dettalji dwar kif is-sidien li kienu qed jokkupaw art mingħajr dritt ma nataw ebda kumpens u min kellu liċenzja biex jopera minn bib il-belt imma mhux dritt li jżomm l-art ingħata il-kumpens ukoll. Dan fil-waqt li jkollu dak magħruf bħala right of first refusal li jfisser li jieħu l-gabbana jekk iħallas daqs l-aħjar offerta. Deborah Xkembri temmet tgħid li dan il-proġett kollu għandu jitlestna sal-2018 meta jnejn il-kulturi Ewropej ikunu fuq il-Belt Valletta. Iżda wkoll biex it-triq li twassalna l-kapitali tipprepara għajn il-viżitaturi għal sit ta' wirt dinji.